u sabiħa. Sinjuri, għandi filmata likom u jgħatawnek qegħdin taraw diġà. Proset, vera proset, għaliex kellna xalata l-weekend li għadda, bdejna minn nhar il-ħamis li għadda u naturalment hawnhekk għandna l-rebbieħ tal-ewwel festival mużika illi nawgura li nibqgħu narawh kull sena għaliex tfaxxejna, tfaxxejna ħafna. Kif inti? Tajjeb ħafna, grazzi tal-istedina. Pjaċir tiegħi. Sellimet tal-ispettaturi. Ferħan, mhux veru, ferħan u dil-ġimgħa qed ingawdu wkoll issa il-fatt li erbaħt il-festival. Qed ukoll l-opportunità li nirringrazzja lill-telespettaturi mhux f'ismi biss ta' f'isem ġifieri il-kantanti sabi wkoll għaliex jien nemmen vera erbaħt imma reppet nemmen jien il-kanzunetta Maltija fil-verità. U nemnek il għaliex Glenvella dejjem hekk jiġifieri ikun qiegħed hemm imma qed jirrappreżenta lill-kantanti kollha li parteċipaw. Kont qed tistennija Glenn? Ħanejdlek, emmin fis-song, ġifieri. M'għandix dubju anke l-interpretazzjoni tas-song. Il-kanzunetta qalbi immens, ġifieri kieku ma kantajtix, kieku mhux għall-qalbi, ġifieri emmint fiha. Biss jiena ma kontx smajt il-kanzunetta għaliex ħadd ma semaħħhom qabel, aħna bil-restrizzjonijiet li kellna ma smajna l-ebda kanzunetta qas fir-rehearsals. L-ewwel darba li smajt il-kanzunetti kollha kien il-ħamis wara s-semifinali. Ovvijament meta smajt mort id-dar rajt il-konkors fuq il- Rajtu on demand, probabilment, qed tipo s-song, nemmen fija, emment li qedemmek. Imma ovvjament dak huma opinjoni tal-ġurija u dal-affarijiet ġifieri onorat immensu. M'għandix dubju. Kif twildet ħarsa biss għaliex x'imkien kont rajt li inti fil-verità anki mar-raġel li għandek iltqajtu propju bħarsa. Ver, ekku. Imma kombinazzjoni kienet kombinazzjoni. Joe Julian Farrugia li kiteb il-lirika. Beda bil-lirika, kiteb din il-lirika. Philip Vella, fl-opinjoni tiegħi żewwaq melodija verament sabiħa mal-lirika u dawn l-ewwel kitbuha. U mbagħad avviċinawni. Jiena mort għand Philip Vella, smajt l-arranġament mużikali mingħajr melodija fil-waqt li kont qed naqra l-kliem, x'qed rid nisma' u naqra il-kliem jiena rid inħosshom. U propjament meta rajthom lili personali, dak kulħadd jista' jieħodha kif in il-kanzunetta, kulħadd jista' jieħodha mill-lenti tiegħu. Għalkemm nemmen korrelazzjoni hija sigrita fil-bidu, da let's face it, ġifieri meta nibdew relazzjoni kulħadd jibda dik il-messaġġ jew ħars jew whatever. Imma li ħaditni f'dak iż-żmien inhaw naqra qedlu inti isek. Ġifieri dik kienet l-ewwel darba li rajt il-lirika wkoll inti meta smajt il-mużika? Meta smajt rajthom flimkien ġifieri. Flimkien. U ħaditni ħaditni f'dak il-perjodu ta' meta nqajt ma' Sandro. Ġifieri għala kienet meaningful ħafna lija. U għazilt l-inkanta għal dik ir-raġuni u għax oġbitni l-kanzunetta tal-melodija u ħassejta toqgħod eżatt mar-range tiegħi taf kif ħassejtni kompli nkanta. Inti mhux l-ewwel darba li kont rebbieħ ta' festival illa li xiridu ngħidu illi jekk ma nisbaljax fit-2010-11 kont erbaħt 10 snin ilu eżatt. 10 snin. Kont erbaħt id-dritt li tirrappreżenta lil Malta bil-One Life kien. Ekku. Fil-fatt mhux għax kont insejt, imma kont backstage u wara li erbaħt kien hemm xi ħadd minn Festivals Malta qalli kellu jkun 10 snin ilu li tarġa' titla' fuq il-park. Vera, u li kien fakkarni. U l-opportunità li semmejt Festivals Malta biex nirringrazzja il-Festivals Malta l-ħaddiema kollha, PBS, il-kru kollu u l-board. Għandi l-opportunità nerġa' nirringrazzjahom minn qalbi għaliex dawn għamlu l-aħħar ġematej li kienet tal-festival damu jaħdmu, imma l-aħħar ġematej jien kont nibqa' impressjonat, kont ngħidilhom intom x'in qed torqdu. Hekk kont ngħidilhom, għamlu ħinijiet twal hemmhekk biex kemm jista' jkun il-festival ikun organizzat ġifieri b'mod professjonali ħafna titqis minn da żmien li għaddejjin. Kellkom rekord ta' televiewers ukoll, Ekku, ġifieri ħadd piċir immens għaliex tant kien hemm xogħol involut li kemm Festival Malta u l-organizzaturi kollha kien ħaqhom li jkollhom dan ir-rispons. Ħanġeddidlek naqra memorja.
La tħalli l-ħat jarak ftitħina lina jek ma tistax jibat li messaġġ nifhima s-sitwazzjoni nipprova ċaħadni x'nibqa' nistennik ħarsa biss nkun tiegħek iddellan il-fuq minn il-art issaħħarni kif mill-ewwel darba saħħart ebda rabtiet ma jelbut għani lidna dak li tfisser għalija żgur li ħadd ma jifmu li fien qalbi tfawwar fjamma li titħeġġeġ nirien qatt ma nkun jien da smeta nkunu bejnietna kull darba li tkun hawn ħeffa kbira kontra l-ħin jitwaħdu n-nifsiet suritna meħlusin fusbalt inħox ftejk mixtiqin xew is-sensazzjoni idejk iżerżu fuqi bħax-xemx ħarsa biss nkun tiegħek ittellan il-fuq minn il-art issaħħarni kif mill-ewwel darba saħħar. Wasalna sar-ritornell ħalli jkollna ċans nitkellmu ftit jiena u Glenn propju anki dwar il-preżentazzjoni għaliex irridu ngħidu meta kantant tiġi ppreżentat b'kanzunetta inti tipprova timmaġina l-kanzunetta holistikament biex tara kif se taħdmu. Din id-darba kienet differenti għax kellek l-orkestra. Ġifieri rrid tkun sintonija anke mal-orkestra. Ekku, nirringrazzja minn hawnhekk il-Rajin Polabela illi ħaħsib l-arranġament għall-orkestra u d-deriġa l-orkestra dakinhar. Żagħżugħ bravissimu, mhux għax id-deriġa tiegħi, ġifieri d-deriġa ħafna iktar kanzunetti wkoll. Żagħżugħ bravissimu mimli talent. Insomma juhu wara l-familja u l-mama Georgina, l-papa Paul, ġifieri. Imma tiskanta vera forsi jkun influenzat, imma Rajin għal-kemm ġej influenzat minn missieru ommu xorta għandu l-identità tiegħu bħala ġifieri li dik vera nara ġifieri sabiħa. Magħna ftit tal-ġimgħatilu fuq Istufan u anki kien qed jitkellem dwar programm mużikali li kien qiegħed jippreżenta għall-kunċerti li qiegħed jagħmel ġifieri it-tifel tajjeb ħafna. Xi ħaġa li xtaqt nikkummenta dwar hija l-outfit li għażilt propju anki għal din l-esperjenza. Illa li xirridu ngħidu. Mela. Glenn Vella bajjejt inħobb. Mandu ngħid, ċef nistgħu. Qed naraw. Ħajsa biss fil-vatt. Ir-rebieħ tal-kanzunetta tal-Festival tal-Kanzunetta Maltija huwa ħajsa biss ta' Glenn Vella. Kif stajdu n-notaw kienet taqtija sal-aħħar żewġ kanzunetti li jiksbu l-istess ammont ta' punti 78 punt. Imma il-kanzunetta ta' Glenn Vella ħajsa biss irnexxilha. Glenn Vella ix ħareġ ir-riżultat ħarab telaq bil-kamra mar ma naf fejn mar x'ġara. Ngħidlek, hemmhekk meta tħabbar ir-riżultat. Jiena dak li qassajt li ħarsa biss qiegħda l-ewwel post, peress li ġejna taj u mbagħad grazzi għal ġifieri il-pubbliku li rebbaħ ukoll il-kanzunetta. Ġifieri meta isna dak li ma rrealizzajtx. Ġifieri u jiena qed naħares lejn l-iskrin qed nara fuq imma ma realizzajt. U ġifieri kien hemm sandu bdejdu imma żgur jien għax isni tittifra. Qed ngħidlek hemm ħafna emozzjonijiet, ġifieri emozzjonijiet kbar. U jien għandu ngħid fix-xin rajt insellim minn hawnhekk Charles Zahar kien bil-kamera u dak ġie fejn il-kamera għax aħna konna kulħadd ma' mar tiegħu. U x'kien rajt isni hemmhekk qed żgur jiena u mbagħad dak il-ħin. Ma nafx ġifieri emozzjonijiet kbar. Imma inti anki fis-serata tal-ħamis fil-li konna qegħdin naraw qudiem il-kompjuter, qudiem il-laptop u fil-li ħrabtilhom u rajna blank picture. Insejt, ġifieri dak huwa Glenn. Suppost kellna noqogħdu hekk imma naqfra dak il-ħin biss. Żgur, ma rajna xejn. Addio kamera dak il-ħin. Imma I mean
L-emozzjoni terbaħ fuq kollu. U ġara mill-mitrofi. Trofi fimni, jiena ħsib nirrid nħalli hemmhekk dak il-ħin. Taf kif Ma kontux ippreparati. Mela kienet insermula minn hawn il-lar dak il-ħin qed it-trofew. Dak il-ħin ħattaw, ġifieri arġejt poġġejta posta dak il-ħin qed tisembad noħodha wara, imma jisni kelli noħodha dak il-ħin. Ekku. Emozzjoni vera sabiħa. U kont semmejt l-outfit l-ewwel. L-outfit ovvjament daw il-festivals iġibu apart il-kantu kollox iġibu titkun kreattiv, taf kif. U għax ħaġa sabiħa li nħobb iċer nagħmel għax nħobb il-ħwejjeġ, ġifieri nħobb li nilbes, nħu l-opportunità meta jkun show bħal dan li nilbes xi ħaġa li ma tantx nista' nilbisha, ġifieri inħobb ħafna. Insomma, mor tal-din l-outfit, dan l-outfit tal-ġimgħa. Tal-ġimgħa din. Il-ġimgħa meta kantajtu mal-Legends, hawnhekk mort kompletament differenti għaliex il-sibt u naturalment il-ħamis kelkom tilbsu dejjem l-istess outfit minħabba id-dawlu kollox ara xi ġmiel għaliex mbagħad kellek anki il-projection inti bl-outfit aħmar u forsi nistaqsik għaliex għażilt l-aħmar ikkombinajta mal-kanzunetta tara xi ġmiel għax aħna ma rajniex fil-verità l-outfit kif inhi eżatt qed naraw id-disin fuq wara x'tant. Għażilt l-aħmar xina nħobb l-aħmar nħobbu bħala kulur. Plus il-kanzunetta hija hemm ċertu passion fiha, ġifieri l-aħmar huwa passjonanti wkoll. U ġifieri mill-ewwel mort li rrid outfit ħamra. Mill-ewwel. Mill-ewwel. Ovvjament imbagħad tal-ġimgħa stajna nilbsu outfit oħra. U mhux ħaġa iktar casual, imma xorta ovvjament stylish. Insomma, Glenn. Insomma, niprova. Dejjem bil-għajnuna dejjem ta' sħabi u ta' min jissapportjani wkoll. Meta ikollna festivals bħal dawn, jiena li forsi missejt ħafna mal-festivals u kont inkun hemm, kien hemm hiccups fil-bidu għaliex ikolkom is-sound check, ikolkom id-dwal, kelkom sej anki f'dak li bdejna naraw bħala koreografija ta' dawl, pereżempju. Ekku, aħna fil-bidu ġifieri il-festivals Malta tal-Kumitat. Dan ritrat speċjali. Għawek eżatt wara l-inżilt, wara l-inżilt. Sandro ħanejdlek, jagħmel ħafna minn wara li kwinti ġifieri. Sapportija. Ara kemm sabiħa l-outfit hawnhekk qegħdin naraw verament. Hemmhekk l-outfit kif kienet. U hemm storja wara l-outfit. Ejdli ta' Sandro mbagħad ejdli l-istorja tal-outfit. Mela ta' Sandro, ovvjament Sandro huwa ma tantx iħobb il-limelight ġifieri, imma dejjem jgħid ġifieri. Bastun sod ħafna, ġifieri. Grazzi għali li ċertu anka biex għamil il-kanzunetta. Jina fil-bidu il-kanzunetta per eżempju ma tarċivejta u smajta mort id-dalla u ħaġa li għamilt kantajta qoddimu tlu għajdix taħseb. Ġifiri u Sandro għandu ludit? Għandu widna tajba ħafna, mużikali ħafna u kollu. Ġifiri l-ewel ma semaħa u kantajta qoddimu. Ġifiri u noqgħod ħafna fuq li jgħidli. Għax ummat fl-istessin kultant u għatajpu ħazini, għax kultant naħu ħafna lija. Għaxu tantu open, ovvjament huwa sinċer miegħi. Li kultant nispeċa nieħu ġieri nieħu għalija jgħidli xi affarijiet, ili li naħdem pereżempju fuq affari u jgħidli ma jkun kultant ikun qed nimpretendi xi ħaġa vera kemm inti tajjeb jiena huwa tajmin. Imma ovvjament għax ikun nixtieq li ħafna ġid, ekku. Fiex wasanna? L-istorja tal-outfit. L-istorja tal-outfit. L-outfit inħietet darbtejn, no? L-outfit l-ewwel inħietet fuq drab normali, bażiku biex nkun nistgħu jagħmlu li l-outfit il-fit u kollox. U mbagħad inbatet barra minn Malta biex id-design ta' dak li xtaqt tad-drab u d-designers li għenuni biex noħolqu dik l-outfit bażikament. Proset, vera sabiħa. Inti kellek sem iżjed minn ħarsa biss fil-festival għax inti komponejt kanzunetti. Komponejt u coachajt ukoll. U kont qiegħed jiġifieri kellek il-kantera jekk ma nisbaljax. Komponejt il-kanzunetta ta' Venue Sky. Komponejt ta' Venue Sky ukoll. U koll vocal coach tagħhom. U koll kont vocal coach ma' Kantera, li spiċċaw fit-telet post, u koll ħdint fuq livell ta' biberija u vocal coaching u koll ma' Genville u ma' Jade. Kent esperienza verament sabiħa u rajna u koll mux jina bis u ma' u koll
kemm il-mużika Angela terbaħ fuq kull kompetizzjoni. Ġifieri jiena verem l-element kompetittiv u dik tissira il-festivalu biex toħloq ċertu interess għal pubbliku il-kompetizzjoni jisek taf kif toħloq ċertu interess. Imma jiena anke tħalta dan il-festival verem il-kompetizzjoni nerġa' ngħidlek imma għall-mużika. Ġirina ritt għal-mużika. Nissapportja vera il-kanzunetta Maltija. U nemmen li kienem laċ biex ikollna xi ħaġa bħal din. Laċ mit-telespettaturi u anke lilna kellna laċ. U jiena meta ġejt avviċinat minn Avenue Sky, minn Ġejdu Wien, minn Kantera. Jiena bdejja miftuħa din huwa x-xogħol professjonali tiegħi llum il-ġurnata u jiena mhux ħanqod nara l-kompetizzjoni, ħan nara x-xogħol professjonali tiegħi, ħan nara l-mużika u ħdimna formonija kbira, kbejna flimkien, tħanna flimkien, ġifieri kienet esperjenza vera ħadd pjaċir nagħmilha, ħadd pjaċir immens nagħmilha. Wasalna kważi biex nikkonkludu, x'inhi il-way forward issa? Glenn Vella rebbieħ tal-ewwel festival mużika xalata ta' kanzunetti Maltin. Il-way forward, jien ma tantx inħobb nara ħafna il-bot, qed ngħix ħafna l-mument, qed ngħix il-mument illi ġejt magħżul bħala rebbieħ tal-kanzunetta Maltija. Ovvjament nixtieq naħdem ħafna fuq video u ġejqed inkuntatt illi nagħmlu video l-kanzunetta għaliex nemmen illum il-ġurnata kanzunetta rid ikollha video biex tibqa' wkoll tiġi. U dik hija trend. Taf kif ġieri isek trida llum il-ġurnata so nixtieq ħafna u ġabdejt bil-kuntatti biex isir dan. Ovvjament hemm xi proġetti oħrajn ġejjin ħatarawni fihom mużikali. Ovvjament, ħatarawni nibqa' nkanta żgur. M'għandix dubju Alla ħares le. Alla ħares le għax inkella nkunu flok nkunu gwadanjajna nkunu tlifna f'dan il-każ. Grazzi tal-istedina. Pjaċir tiegħi. Minn qalbi grazzi tal-ukoll. Il-mamma u l-papa kif ħadu għax is-soltu dejjem ikunu hemm warajk. Insellimilhom minn hawnhekk. Ma setgħux ikunu mejjin fl-udjenza u mistejthom immens. Ma stajniex ikunu hemm kieku jiena kont nkun l-ewwel waħdem, Glenn. Kont kemm tkun kbira l-udjenza dejjem nixtieq l-emmul misterja rawni. Ġifieri imma ħadd taf x'għamilt nagħlaq bdi waħda mir-rehearsals tiegħi ġimgħa qabel li dħalna teatru ġo l-studios, ħattom mi l-studio fejn nirrehearsja u kienu l-udjenza tiegħi hemmhekk. Almenu. U qabbistilhom dema. Ħanini. Insellimilhom. Tarawna żgur. Għax qabel ma ħriġ tettilhom. Taqamek u sellew ħafna li ukoll. Ħafna għax il-papa huwa nejber tiegħi ġifieri rrid jew ma rridx. Nxejru lil xulxin fil-ħodu u l-ħanut naturalment u jiena nkun ħirġa nagħmel xi qadja jew oħra. Glenn, grazzi proset vera ħadd gost għalik u jekk ikollok xi ħaġa li tkun tixtieq taqsam mat telespettaturi tagħna taf li l-bib tagħna dejjem miftuħ. Nirringrazzjak. Nirringrazzjak ħafna. Grazzi ħafna. Mary. Hello. Kif inti? Okay. Mary, segwejtu l-festival minn nhar il-ħamis sa nhar is-sibt? Mela, ħadd pjaċir ħafna. X'derlek mill-kanzunetta ta' Glenn? Sabiħa ħafna. Oġbitek? Ija. Inkantawa flimkien? Ma tantx naf inkanta. Ma tantx taf tkanta? Ħarsa bis. It-tellan il-fuq minn iħlat. Ara xi ġmien. Saħarni kif mill-ewwel darba saħar. Ma tantx naf Darabtit ma jelbut għan il-itna. Għandi ħabiba tmur għandu biex tkanta. Titallem. U jiena x-xewqa tiegħi ma qatt ma rnexxieli nagħmilha l-inkanta. Never too late. Dejjem nistona jien sfortunatament. Never too late. Ikkanta d-dar u għodstona d-dar. L-important tiżvolga. Ek nagħmel. Glenn, grazzi ħafna. Mary nilabu.